L-APS Bank offri lek pakketta servizzi bankarji sabiex jgħinek tilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħek. Staqsi dwaru fl-RFR tal-APS Bank jew żur is-sit apsbank.com.mt. Madwarna nsibu dal-wirt sal-patrimonju kollu tagħna, però qatt sibna x'hemm taħt il-passi tagħna, taħt il-passi tagħna li nimxu fuqhom ta' kuljum. Hemm taħt hemm dinja ġdida, dinja sħiħa ta' wirt tal-patrimonju tagħna jistenna lilna biex niskopruh. Meta l-kavallier kienu qed jibnu l-Belt Valletta, dawruha bis-swarb saħħithom imponenti. Imma daqatajn kienu jagħtu dehra ta' belt fortizza impenetrabbli. Iżda l-inġiniera tal-ordni kien hemm issa problema evidenti għas-sigurtà tal-belt ġdida tagħhom. Għax issa seta' tkun ukoll attakkata mill-artillerija mingħata l-port ta' Marsamxett. Minn dik il-gżira magħrufa bħala gżira tal-Isqof jew Isoletto. Għalhekk kellhom jaħsbu biex jiddefendu mhux biss il-port il-kbir, iżda wkoll issa dak ta' Marsamxett. Meta il-kavalleri indunaw bl-importanza ta' din il-gżira, allura ħasbu wkoll biex ikunu jistgħu jiftehmu mal-isqof kien hemm bdil ta' proprjetà ħalli l-gżira tal-isqof tispiċċa f'idejn l-ordni ta' San Ġwan. Iżda nuqqas ta' finanzi u ħtiġijiet militari aktar importanti, fissru li kien biss fl-1723 li l-ordni bdiet tibni fortizza fuq din il-gżira. Din iffinanzja l-Gran Mastru de Velena nnifsu fuq pjanta tal-inġinier Franċiż de Mondion. Il-pjanta tal-Fort Emanuel nistgħu ngħidu li hi waħda bażika. Il-forma hija kwadra, berba bastjuni f'kull kantuniera. Għandha wkoll żewġ kavalliri u żewġ polveristi. Mondion żied sistema ta' qadiet defensivi u fl-istess ħin aggressivi biex jilqgħu għall-ladu qabel ma jasal sal-forti. Fosthom, numru ta' kontramini li issa kienu saru parti mid-diżinn u sistema defensiva ta' kull fortizza. Ħafna jaħsbu li bażikament f'assedju l-iktar li kien importanti li tpoġġi numru kbir ta' kanuni qudiem il-ħajt tal-fortizza u toqgħod tispara fuqha sakemm tkissirha. Fil-fatt kien hemm għodda ħafna iktar perikoluża għad-difensuri. U dik kienet li l-għadu jirnexxielu jħaffer jiġi taħt il-ħajt jimliħ bil-porvli u jisplodih u jikkrea breċċa. Dak kien bażikament l-ideali għax wans li inti tkisser parti kbira mill-ħajt id-difiża tal-fortizza kienet tkun kompromessa. Għalhekk ma' s-seklu 18 beda jidħol l-ħsieb li dal-proċess li inti ma tħallix l-għadu jersaq li l-fortizza ġifieri tinterċettah, beda jsir jidħol fid-design tal-fortizza, ġifieri l-fortizza at the design stage, meta tkun għadha impinġija fuq il-drawing board, diġà fiha jkollha s-sistema ta' countermines fejn ħajġu.
Żgur li l-ħajja f'dawn il-kontramini ma kienitx faċli. Għalkemm l-ewwel kamra fid-daħla kienet imdaqsa għax probabbilment kienet isservi bħala punt ta' kmand, il-frejaj propja ma kinux daqs tantolin. Ajra l-mina prinċipali li kienet ukoll wiesa biex tiffaċili tal-moviment ta' soldati u apparat difensiv li seta' jitqiegħed fil-kontramini, bosta frejaj kienu baxxi u skomdi. Madan, wet irid iżid ukoll is-skiet assolut li kien neċessarju biex wieħed ikun jista' jissemma jekk l-għadu kienx qiegħed iħaffer lejn il-forti. U biex ukoll ma tinkixifx il-pożizzjoni tad-difensuri fil-mini. Minkejja li dawn il-kontramini fil-Forti Manuel kienu ppjanati minn qabel minn Mondjon, kellhom ukoll żvantaġġi. Id-differenza u li tagħmilhom differenti anke mill-countermines l-oħrajn ta' Fort Manuel hija li huma maqtugħin totalment fil-blat. Li nawe hija problematika wkoll għax inti tinsix li daw l-idea kienet li inti għandek gallerija qed risq għalej id-direzzjoni tal-għadu. F'tarf ta' dil-gallerija kien ikollok kamra żgħira, dak ngħidulu l-forno, fejn dak kien jiġi pakkjat bil-barili tal-porvli, jiġi magħluq kollox bil-ħamrija biex il-blast ma tmux toħroġ lura barra mit-tanil, u l-idea kienet li meta l-għadu jasal bil-batteriji tiegħu jew bit-tanil jasal fil-viċin jisplodu jtajruhom b'kollox. Issa il-problema meta inti għandek gallerija bħal dik maqtuha f'dak il-blat solidu ma tantx tista' taħdem kif suppost. Dawn il-kontramini issa kienu saru parti mill-arkitettura u inġinerija tal-fortizzi ta' dawk iż-żminijiet. Wieħed jista' jsaqsi iżda jekk kienx hemm xi forma komuni li kienu jużaw l-inġiniera kollha. Il-countermines jiġu f'ħafna shapes, biex niftehem forhom. Bażikament li kien ikollok il-gallerija maġistrali jgħidulha, jiġifieri tunnel prinċipali. Li ħafna drabi kien jimxi mad-dawra kollu tal-counterscarp, li mhux il-każ Fort Manuel. Fatt Fort Manuel interessanti li kull countermine tista tapproċċa biss billi tesponi ruħek ġoddiċ, ġifieri mhumiex ideali għax id-difensuri jdu jesponu ruhom sakemm jaslu għalhom. U mbagħad fil-każ ta' Fort Manuel qishom imrewħa għandek il-passaġġ ċentrali u minnu joħorġu id-drajn. Il-kappella dedikata lill-Sant'Antin ta' Padova tispikka fil-pjazza ċentrali jew kif kienet tissejjaħ il-pjazza d'arme tal-Fort Manuel. Mal-ġenb tagħha, kważi moħbija mill-lajn, hemm mindana taraġġ li toħodna taħt l-art, ġol kripta msemmija għall-Madonna tal-Grazzja. Kienet isservi l-għana u l-inni kienet bħala kannerja, ġifiri kienu jindifnu xaktar xil-gbarat ta' minn kien imex il-forti, jew minn kien rrit jindifen hemm isfel. L-iktar persona famuża li għamet fuq hemm isfel kien il-Perit Mondjon li kien fassal il-Forti Manuel u ħafna bini ieħor
f'dak iż-żmien f'Malta. Il-kappella u l-kripta sfaw vandalizzati, nsterqu diversi oġġetti. Iżda l-irwieħ tal-purgatorju, ġbijat komuni f'postijiet bħal dawn, imnaqxa fil-ġnub tal-kappella ma saritilhomx ħafna ħsara. U sewwa wkoll l-artal tal-ġebel li kien tkisser kollu. Fis-snin 50 kien diġà sar xi restawr fuq is-sit. Dak iż-żmien kien hemm mirra xi ħaġa stramba. Dokumentat li kien hemm dal-ħares, dal-fatat li kienet jittormenta s-suldat il-Baħrin. U waqt il-xogħol tat-tindif sabu ħafna ġebel, skultura tal-Knisja, sabu l-bokka tal-Kannerja. U daħlu fiha sabu diversi Adam u jintqal anki xwabel u Moniti, reġan difen kollox ġiet irrestawrata l-Kannerja u beda jitqaddes il-qudiss u dal-ħares ma reġax der. Meta wieħed jgħaddim il-fost tal-Fort Emanuel, jara li minn barra l-bokok tal-kontramini hemm ukoll fetħiet oħrajn jiftħu fuq passaġġi għall-imħażen taż-żejt skavati fil-blat mis-servizz Ingliżi. Sa minn qabel it-tieni gwerra, iż-żejt kien jitwassal mill-art lill-bastimenti tal-gwerra u sottomarini li kienu jankraw fil-viċin. Kien hemm għalhekk il-bżonn ta' postijiet fi żgur minn attakki fejn jitqedu l-pompi generators u dan it-tip ta' tagħmir għal dan il-għan. U għalhekk tħafru aktar sotterrani li huma iżjed fil-font. Żgur li ma kienx faċli li tħaffer fil-blatt tal-forti. Iżda biex wieħed jasal fil-kmamar fejn kienu jitħadmu l-pompi bil-generators, rid jinżel minn ġo Garigor pjuttost dejja, pratikament sal-livell tal-baħar. Boli ta' xi tliet sulari tal-bastjun bħala protezzjoni u b'font ta' xi erba' sulari oħra, dan il-kumpless kellu jiflaħ għal kull bomba tal-għadu. U fil-fatt għadu hemm sal-lum. Ma li wieħed jasal isfel, isib kumpless żgħir ta' tliet kmamar li fihom kien jinżamm il-fuel biex jitħadmu l-pompi u l-generators. Hawn nisfel joqtok is-sens ta' deżolazzjoni u abbandun. Sit li kien ikun il-qalba ta' attività u inġinerija issa mitluq u siket. Fl-istess ħin iżda, il-fdalijiet tal-makkinarju jimpressjonawk bil-kobor tagħhom, anke llum minkejja li għaddew aktar minn 60 sena minn fuqhom. Mal-ewwel daqgħa ta' għajn, wieħed jista' jaħseb li din it-telqa u l-ħsara hija kollu riżultat ta' vandaliżmu. M'hemmx dubju li kien hemm xi ftit, iżda wieħed irid jgħid ukoll li dan mhux dejjem kien il-każ. Fi żminijiet 50 u 60 kienu servizzi stess Ingliżi illi kienu qalgħu ħafna mill-ħadid li kien m'għadux jaħdem jew kien isu spiċċut jew da. U kienu jibgħu għall-iskrap. Il-linji ta' difiża fil-Floriana, mibnija minn Pietro Paolo Floriani, kienu maħruġ għal barra bil-ħsieb li jbedu kemm jistgħu il-kanuni tal-għadu mill-belt. Ġara iżda li l-kavalieri ndunaw li l-bastjun ta' San Salvatore, mibni kif kien fit-tarfnet ta' sistema difensiva f'Samezon, kien iħalli lid-difensuri esposti f'każ ta' attakk minnaħa tal-gżira f'nofs il-port. Barra minn hekk, il-forma puntata tiegħu fiha anfisha kienet dgħajfa f'każ ta' bombardament għax kien faċli jiġġarraf. Għal daqstant, Mondjon ħarġ bl-idea li saqqa fil-fost tal-bastjun, biex bekk sar pjattaforma soda minn fejn il-kanuni tal-ordni setgħu jilqgħu għall-attakki minn kull direzzjoni.
fil-fatt il-bastjon maqsum f'żewġ livelli. U fil-livell ta' fuq insibu żewġ volti interni kbar ħafna u vera interessanti. Tista' tgħid li huma uniċi bħala tipoloġija. Il-mini l-inħolqu meta s-saqqa fil-foss, issa kienu jippermettu li jisir spostament faċli ta' soldati u armamenti għal fuq in-naħa tal-port ta' Marsa Mxett. Mal-milja ta' snin, dawn l-spazji fil-bastjun intnesew. Sakemm fiż-żmien l-Ingliżi, instab użu għal parti minnhom. Eżattament f'waħda mill-volti ta' dan il-foss imsaqqaf. It-tul, l-oli u l-pożizzjoni iżolata ta' dawn il-volti kienu ideali biex isir shooting range taħt l-art, post fejn wieħed seta' jitħarreġ fl-użu ta' armi żgħar, sewa taħriġ uffiċjali kif ukoll bħala sport jew passatemp. Għadna naraw sal-lum x'kejjer mimlija ramel li kienu jilqgħu l-qawwa tal-bala l-immirati lejn targets li wkoll għad hemm f'dalijiet tagħhom. Hemm tunnel li minn dawn il-volti jibqa' nieżel għal ġoddiċċ ta' ritirata l-ġdida dek ngħidulu North Entrenchment wara d-depo li joħroġ f'Seliport fil-flank tal-bastjun. Parti mid-difiża ta' dan il-bastjun tinsab taħt l-art. Il-kontramini. L-interessanti ta' daw il-countermines li mhux qegħdin ġol outerworks bħal ma nsibu f'ħafna fortizzi oħrajn. Fatt huma din mibnijin ġol bastjun innifsu. Hemmhekk tispjegalek kemm il-pożizzjoni kienet meqjusja bħala waħda prekarja għax kavalliri ħassu li tant kien vulnerabbli għal assedju da l-mħabba l-forma akuta tiegħu tal-ponta tiegħu li ħasbulu minn qabel biex jekk il-pożizzjoni tiġi okkupata mill-ladu. Ikollhom daw il-countermines lesti ġol bastjun ħalli jkun jistgħu jtajru kollox. Għalkemm dawn il-kontramini huma ddisinjati mill-istess Mondjon, huma differenti minn dawk li pjana fil-Fort Emmanuel. Al-kontrarju tal-countermines li nsibu Fort Manuel, dawn il-countermines li hawn ġol bastjun ta' San Salvatore huma mibnijin iktar b'mod raff, tista' tgħid hekk, iktar mod efemerali. Iktar huma mibnijin bil-gagazza, bil-ħajt, jisom ħajt ta' sejjeħ, maqula flimkien bil-ħamrija. U l-idea kienet li daw faċilment jistgħu jisplodu u jiddirezzjonaw l-esplużjoni l fuq lejn l-għadu. Interessant il-fatt li meta dawn il-mini ma kienx għad baqalhom skop militari, bdew jaqdu funzjoni soċjali u wara waħda amministrattiva. Għalkemm ma kienu maħsubin biex iservu bħala kontramini, ftit-ftit naraw l-użu tagħhom jinbidel, fil-fatt nafu li fi żmien il-kavalliri
kienu ukoll jintużaw anka biex jgħixu fihom il-fqar. U għanna ħafna dokumenti fejn petizzjoni ta' familji fuqra li kienu jgħotilfu l-missierhom li kienu jitolbu l-grammastru li nagħtaw li jgħixu fihom daw il-mini u huwa punt soċjali interessanti ħafna. Fl-epoka aktar moderna, aktar ma nersu lejna, narawhom mbagħad jibdew jintużaw bħala stores, magazines, kemm mill-militar u anke mill-gvernijiet ċivili. Huwa magħruf li l-fortifikazzjonijiet f'din iż-żona huma miżawda b'kontramini. Tajt skoprejnihom kollha? Nafu mill-pjanti li għandna tal-fortifikazzjonijiet ta' żmien il-kavalliri li din iż-żona kienet mimlija b'dawn it-tip ta' countermines. Fil-fatt hemm numru kbir ukoll fil-livell ta' taħt dak jgħidulu l-Bassaforte della Concezzjon fejn ġnien ta' San Mezon. U jidher li hemmhekk ukoll il-bastjun, il-Falsa Braga, hija mimlija b'daw il-countermines li qed jiġu identifikati u esplorati. Il-Grammastru De Vilena u l-inġiniera tiegħu ħadmu bisħieħ biex ħolqu sistema difensiva għall-belt. Minn kilometri ta' bastjuni għal fortizza fuq gżira li kienet ċempju ta' kif għandha ssir fortifikazzjoni. Gawdejna l-użu tagħhom tul is-snin u għadna ngawdu d-dejra tagħhom sal-lum. Monument tax-xogħol li għamlu l-kavalliri li barra wirt kulturali ħallona dak militari, kif inhuma l-mini u l-komplessi ta' kontramini li kienu jilqgħu għall-attakki minn għadu moħbi. Wirtiħor li għadna għawdu sal-lum. Taħklar.